Sinjuri, nsemmilkom, għakom għal-programmi ħor la Pjazza fuq 1 HD. L-aħbarijiet tal-ġurnata għadhom id-dominati mill-traċedja li seħħet fil-Ġermanja l-bira fil-għaxija fejn nies innoċenti li kienu għaddejjin għal-affarijiet tagħhom spaw maqtula jew midruba. Raġuni li l-fundamentalizmu għal dak li jidher bħala attakk terroristiku laqat il-qalba tal-Ġermanja fil-kapitali Berlin. Sissa u l-aħbarijiet huma li l-Pulizija Ġermaniża għadhom mhumiex ċerti li l-persuna li arrestaw huwiex fil-fatt wieħed mill-persuni li wettqu dan l-attakk, però wkoll kien hemm il-kawtela mingħata l-awtoritajiet Ġermaniżi għal mod kif qed javviċinaw jew jindirizzaw l-attakk tal-bieraħ jew dak li jidher li huwa attakk terroristiku. Nattu hekk li l-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel f'diskors minn tagħha qalet li se tkun qed tikkastiga lil dawk huma responsabbli għal dan l-attakk bl-ar mod il-liġi ta' tikkastiga. Però Merkel li wkoll għandha elezzjonijiet ġenerali fil-Ġermanja sena d-dieħla wkoll qed taffronta din il-problema għal fatt li l-oppożizzjoni, il-partiti fl-oppożizzjoni, partikolarment dawk li huma tal-estrem, qegħdin isostnu li dan huwa il-mument illi Angela Merkel għandha tinduna bl-iżbal tal-immigrazzjoni għax il-Ġermanja aċċettat mal-miljun persuna fil-pajjiż matul din is-sena. Jidher ukoll li l-persuna arrestata hija ta' nazzjonalità Afgana u li aktarx daħal il-Ġermanja bħala rifuġġat. Però kien hemm diversi Maltin involuti fl-inċident tal-bieraħ li b'xorti tajba ħadd minnhom ma kien involut direttament, però kien hemm min għandu attakk kbira fuq għal dak li għandu x'aqsam mal-inċident tal-bieraħ. Però ħanitkellmu live ma' Berlin ma' l-ambaxxatur Malti għal Ġermanja li huwa l-eċċellenza tiegħu Albert Frigieri. Insellimlek ambaxxatur. Insellimlek. Ambaxxatur, l-ewwel nett li tkun ambaxxatur f'pajjiż li jkun milqut minn attakk terroristiku tagħmel daqsxejn tpoġġi daqsxejn pressjoni fuqek u x'hekk. Naturalment għaliex l-ambaxxata qed hemmhekk biex fost affarijiet oħra tgħin Maltin li jkollhom bżonn l-għajnuna sa fejn tista' u dejjem tkun lesta biex f'każ ta' bżonn tintervjeni. Mela, qed nitkellmu dwar kapitali tal-Ġermanja Berlin fejn hemm ukoll l-ambaxxata Maltija. Issa ovvjament huwa żmien il-miliet fejn hemm diversi Maltin li jmorru jqattaw il-btajjel tagħhom tal-miliet jagħmlu shopping, jmorru hemmhekk għal diversi festini, jiltaqgħu ma' rabathom ukoll. Intom sa fejn jien informat mal-ewwel attivajtu ruħkom bl-iskop li tindirizzaw il-ħtiġijiet tal-Maltin u x'hekk. Iva, dan l-accident kif ġie rapportat seħħ il-bieraħ fil-għaxija f'xi 8 ta' fil-għaxija 8:05 u ftit wara aħna meta rrealizzajna s-serjetà ta' dak li ġara bdejna nippruvaw narraw kif inġibu informazzjoni minn sorsi differenti. Naturalment fil-bidu sitwazzjoni tkun pjuttost kaotika f'kasek u fil-bidu fl-ewwel sigħat ma tingħata l-ebda informazzjoni, imbagħad bdiet ħirġa ftit l-informazzjoni fost affarijiet oħra illi kien hemm 12 persuna mejta, li kien hemm 49 midruba, issa bdew nħirġin anke xi informazzjonijiet oħrajn bħal ngħidu aħna li fost il-midruba kien hemm xi nofs il-midruba li issa ħarġu mill-isptar oħrajn illi huma midruba serjament. Aħna jiġifieri dak li nistgħu nagħmluh qegħdin f'kuntatt mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Ġermaniż, qegħdin f'kuntatt mal-Pulizija Ġermaniża u qegħdin naturalment ukoll f'kuntatt mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin ta' Malta. Ħanamlu ċara, sissa bħall-ambaxxata ma kellkomx ebda rapporti ta' Maltin li setgħu kienu involuti f'dan l-inċident u x'hekk? F'dan il-ħin m'għandna l-ebda informazzjoni ta' Maltin li huma involuti. Intant, intom smajtu minn xi Maltin li kontattjawkom jew identifikajtu ċertu Maltin illi setgħu kienu fl-inħawi fil-ħin tal-inċident? Le, sissa ma kellna l-ebda informazzjoni konkreta, kellna xi telefonata minn Malta ta' xi ħadd li għandu xi nies hawnhekk, però m'għandna l-ebda informazzjoni konkreta ta' min huma dawn il-persuni. Fl-aħħar nett, ovvjament l-ambaxxata tibqa' disponibbli għall-għajnuna ta' kull ċittadin Malti li jkun fil-Ġermanja mhux biss f'Berlin. Hemm xi mod partikolari kif il-Maltin li jkollhom il-qrabat tagħhom hemmhekk biex iżommu kuntatt mal-ambaxxata Maltija hemmhekk ġew l-kapitali Ġermaniża. Iva, kull l-ewwel nett l-ambaxxata għandha numru ta' emerġenza illi nista' nagħtihulek. Sewwa. Ħanagħtihulek l-ewwel bil-Malti 0049 170 Sewwa. 831 92 36. Ħanagħtihulek bl-Ingliż 0049 170 831 9236. Ambaxxatur,
Barra minn hekk naturalment wieħed jista' dejjem iċempel l-ambaxxata stess, jista' wkoll jikkuntattja l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin f'Malta. Aħna dejjem lesti li ngħinu kif ikun hemm u meta jkun hemm il-bżonn. Ambaxxatur, aħna nirringrazzjawk tal-li naqgħod magħna waqt dan il-programm, insellmu wkoll l-istaff tiegħek hemmhekk fl-ambaxxata. Nafu li anke jekk din hija l-ġimgħa tal-milied, sfortunatament ikolkom tibqgħu impenjati minħabba il-kobor u l-entità ta' din it-traċedja l-ewwel jiġi s-servizz il-pajjiż u xekk. Grazzi ħafna, insellimlek. Grazzi, nselmulkom il-miliet tajjeb. Mela, dak kien l-ambaxxatur Malti għal-Ġermanja Albert Friġġieri li għadna kif smajnieh live minn Berlin. Però għanednilkom li kien hemm ukoll Maltin. Maltin li kienu għal-tajjel tagħhom, Maltin li raw l-affarijiet, Maltin li twerbru. Maltin li skanzawa biftit, kif se nitkellmu minn ftit ieħor ma' personaġġ popolari magħkom il-Maltin għal-fatt li huwa DJ popolari li huwa Joseph Armani u li kien il-Ġermanja u f'Lukanda li kienet kważi 100 metru l-bot minn fejn seħħ l-inċident. Nittama li nagħmlu l-kollegament ma' Joseph Armani minn hawn ftit ta' sekondi oħra bl-iskop li jirrakkontalna eżatt ta' x'ġara l-bieraħ filgħaxija meta kien Berlin mal-mara tiegħu. Kien hemm kif edna wkoll diversi nies li rajnihom fuq Facebook itellgħu l-istatus tagħhom li nsabu qawwin u sħaħ, però kollha bil-qata. Fosthom ukoll kien hemm persuna li jaħdem viċin ħafna ma' dan il-programm li kien il-Ġermanja illi wkoll postja illi kien qawwi u sieħ. Mela, nipprovaw nagħmlu l-kollegament ma' Joseph Armani illi supposti jgħat magħna kollegament live fuq Skype. Joe, qed ismani? Qed nisimgħek. Nisellimlek l-ewwel nett, x'inqala Berlin il-bieraħ? Intom kontu f'Lukanda 100 metru bot u x'hekk? Aħna konna qegħdin fil-Lukanda li tista' tgħid mill-gallerija mill-veranda tal-Lukanda konna naraw il-Christmas market. Ġifieri għaddejna minn dak il-Christmas market mill-inqas 20 darba f'dawk l-aħħar 4 ijiem, tifhem? Hija xi ħaġa li ma titwemminx. Jiena u l-mara meta għax aħna kombinazzjoni u nirringrazzjaw l-Alla l-ħaqna tlaqna, tifhem, ġifieri l-ħaqna konna on the way lura għal-Malta, tifhem? Meta ġrad din il-biċċa tax-xogħol, u mbagħad meta tasal u tisma' illi inti ftit sigħat ilu kont qiegħed f'dak il-post u tiġri din il-ħaġa, nista' ngħidlek li konna xxokkjati l-bieraħ flaxija meta ħarġet in-news, kulħadd iċempel, għax kulħadd kien jaf sħabna u tal-familja kunu jafu li qegħdin ġewwa Berlin. Sewa. Ifhimni, hija xi ħaġa illi ma nixtieqha lil ħadd li tiġri għax hija xi ħaġa tal-biża'. Inti qed li kont dan il-market, dan il-famuż suq tal-miliet li huwa tradizzjonali fl-Ewropa li jkun hemm dawn il-ħazz tal-injam fejn jistervu l-imbit sħun. Insomma, fil-miliet huwa tradizzjonali fid-diversi pjazzett, speċjalment fil-Ġermanja, pajjiżi Ġermaniżi, tajjeb. Kien ikun hemm bosta nies hemmhekk? Tara, aħna bqajna mistaġbin l-ammont ta' nies illi ikun hemm f'kull Christmas market. Berlin il-miliet iħobbuh ħafna. Il-Ġermanja kollha jħobbuh, però Berlin ħaġa speċjali. U hemm diversi Christmas markets, fil-fatt aħna dornihom kollha Christmas markets. Dan il-Christmas market partikolari qiegħed ftit metri l-bogħod mit-train station Zoologischer Garden, illi hija waħda mill-main train stations. Jiġifieri. Ara, tista' timmaġina, aħna fuq l-ajruplan, aħna kif wasalna Berlin, badna, kif riġna mill-airport, badna train biex immorru ġas city. Dan it-train, 3/4 minn dal-ajruplan, jiġifieri il-Maltin, waqafna fl-istess train station, jiġifieri il-lukandi tagħna kollha kienu madwar. Qed tifhem? Biex tara kemm hija popolari dik l-erja. Il-ħadz, dawn il-ħadd qegħdin qishom fuq pjazzetta fejn hemm dik il-knisja l-antika. Kulħadd imur hemmhekk, aħna jiena u l-mara nistgħu ngħidu li 3/4 tal-Christmas presents tal-familja minn hemmhekk strajn. Iva, x'ikun hemm ħafna affarijiet ta' artistiċi. U jkun hemm stands tal-ikel, stands tal-xismu tal-mild wine li jkun popolari ħafna, kienet kesħa
allura dak tittuħu ta' mild wine. ċviri target vera importanti għal min ritiwetta dak l-attak. Ma setawx tkun spot on iżjed minn hekk. Joe, inti. Ħankun onest, aħna is-suspettajna illi kien hemm daqsxejn ta' pulizija żejda għax jiena mill 4 snin ngħix hemmhekk. U mdorri mmur il-Christmas market ma qatt ma rajt daqshekk pulizija konċentrati, ġifieri mhux qed ngħidlek dakinhar fil-jiem ta' qabel. U lil Charlene konna ngħidilha Istrina, is-soltu ma kienx ikun hawn daw il-vannijiet kollha. Ġifieri jiena naħseb illi kien hemm daqsxejn ta' alert. Fil-fatt Joe, sorry tinterrompik, aħna f'dan il-programm 3 ġimgħat ilu kellna il-kelliem uffiċjali tal-Europol għax daw ħarġu stqarrija uffiċjali biex iwissu lill-ċittadini normali waqt l-affarijiet tagħhom ta' kuljum illi hemm il-possibilità li ċertu attakki jsiru fuq soft targets bħal huma speċifikament il-Christmas markets. Tantu hekk il-pulizija fl-Ewropa kienu on alert f'diversi postijiet imma ovvjament ħadd ma jista' jbassar il-imġienen x'kapaċi jagħmlu f'kwalunkwe mument. Fosthom kien hemm ukoll stqarrija mill-dali konna intervistajna illi hemm copycat attack bħalma sar ġonizza fl-14 ta' Lulju illi għadda u fil-fatt hekk ġara f'Berlin. Kif eżaġġara. Ifhimni, aħna jiena nista' nikkonferma li l-pulizija kienu on alert, għax kif qed ngħidlek rajna ammont sostanzjali ta' pulizija iduru il-ħin kollu jivviġilaw, trakkijiet minn daw kbar tagħhom tal-pulizija daw hemmhekk il-Ġermanja huma armati sewwa. Ġifieri, u bejn inti tkun qiegħed f'dak l-ispirtu tal-miliet, però mbagħad tara trakk minn daw isu tal-gwerra dan, qed tifhem? U tiġi naqra konxju dan għal xi għaddej minn ġat triq bħalsi jew għal xi qiegħed tipparkjataw. Ovvjament aħna laqqas 100 sena ma kienet tgħaddilna moħħna li ħadd tiġri dil-biċċa tax-xogħol. Joe, inti kontajx Berlin, tajjeb tafa sew din il-belt, xi 4-5 snin għamilt. Għal-Ġermaniżi, attakk bħal da, speċjalment fil-Christmas, xi tfisser li taf il-psikoloġija tal-Ġermaniż? Jiena ara l-bieraħ flaxija ċempilt il-ħafna ħbib tiegħi, flaxija biex meta bdejt nara news u nċempel u jċempluli u jiena nemmen illi ħatolqothom psikoloġikament ħatolqothom ħażin ħafna kif qedlek il-Ġermaniżi speċjalment dan iż-żmien huwa importanti ħafna lihom. Ġa Berlin, ħan nitkellem f'Berlin, il-miliet huwa xi ħaġa hija ġurnata, hija festa li jiċċelebrawha. Ħafna miż-żgħażagħ ma joqogħdux mal-ġenituri, hemmhekk l-użanza hija li talaq 18 u titlaq toqgħod ar rasek. Jew tmur ġa siti oħra, taħdem, tistudja. Imma l-miliet ikun il-żmien tal-familja. Qed tifhem? Iġifieri jien nemmen li psikoloġikament mhix ħadd tkun easy, nemmen illi mhumiex nies illi jaħfru daqshekk, iġifieri mhux ħatkun xi ħaġa li ħatgħaddi marri. Speċjalment meta għandek pajjiżi li daħħal miljun refuġjat f'sena, Eżatt. Jiena dik il-ħaġa anka llum meta bdejt nara fuq il-news internazzjonali u bdew jgħidu li dan il-bniedem daħal bħala refuġġat u għalqitlu l-viża f'Ġunju. Kien qiegħed bla viża minn Ġunju sal-lum. Kien magħruf ukoll ċertu okkażjonijiet ġie arrestat fuq affarijiet minuri, qed tifhem? Jiġifieri jien naħseb li l-Ġermaniżi mhux ma ħadux sew dil-biċċa tax-xogħol u it's not going to be easy. Joseph Armani, DJ magħruf popolari, grazzi tal-ħin tiegħek magħna, vera ħadna gost nitkellmu miegħek u informat sew. Grazzi u nawgura lilek u l-mara tiegħek u l-tifel il-miliet it-tajjeb. Antieħor. Grazzi ħafna. Mela mek smajna wkoll il-Joseph Armani jirrakkonta dak li
li seħħ fil-Ġermanja l-bieraħ fil-għaxija. Se nieħdu pawża għal ftit sekondi kif niġu lura se nitkellmu fuq il-politika. Ovvjament aħna anki jekk qegħdin fil-ġimgħa tal-miliet il-politika, d-dibattiti politiċi jibqgħu għaddejjin, però se nitkellmu mad-deputat Prim Ministru Louis Grech kif ukoll mas-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri. Amana.